Issa għaddew aktar minn 3 ijiem minn meta l-Kummissarju għall-Standards sab li l-Ministru Carmelo Abela aġixxa bi ksur tal-etika meta uża fondi pubbliċi biex jippromuovi lilu nnifsu. 3 ijiem li fihom Robert Abela ħarab lill-midja u li baqa' ma ħax deċiżjoni fil-konfront tal-Ministru fl-uffiċċju tiegħu, sitwazzjoni li ħallit il-membri l-oħrajn tal-Kabinett iħossuhom skomdi meta affaċċjati bid-domandi. Staqsejna lill-Ministru Mirjam Dalli. Il-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar ġimgħat qal illi ser ikun qed jistenna r-rapport tal-Kummissarju qabel jieħu deċiżjoni fuq Rosien Kutajjar u l-futur tagħha wara dak illi smajna brabta ma' Jorgen Fenech. Però m'għamilx l-istess ħaġa issa li ħareġ ir-rapport dwar Carmelo Abela. X'qed iżomm il-Prim Ministru milli jieħu azzjoni fil-konfront ta' Carmelo Abela? Sa finna fien il-Prim Ministru dwar ir-rapport ta' Carmelo Abela qal li hemm ir-rapport tal-Kummissarju dwar l-standards li rrid jiġi diskuss u mbagħad any decision tittieħed abbażi ta' dak ir-rapport. Ir-rapport imsemmi kien ċar ħafna fil-konklużjonijiet tiegħu fejn ħareġ li l-Kummissarju għall-Standards sab li l-Ministru Carmelo Abela għamel użu ħażin minn fondi pubbliċi fejn uża ma' 7,000 euro minn flus il-poplu għal riklam personali minflok biex iwassal informazzjoni sirja lil pubbliku. Ħadd għadu ma jaf jekk Carmelo Abela hux ser ikun qed jirritorna dawn il-fondi, iżda meta provajna nistaqsu lill-Ministru Dalli ma tħallejniex. Napprezza jekk tħalluni insaqsim il-follow-up question għaliex qed tħalluni mute għandi iktar mistoqsijiet, Ministru. Jekk joġobkom nixtieq insaqsim mistoqsija oħra. Meta ġimgħat ilu Robert Abela kien iffaċċjat b'mistoqsijiet dwar x'se jagħmel bis-Segretarju Parlamentari Rosien Kutajjar wara li rapporti fil-midja kixfu kif hija allegatament irċiviet eluf ta' euro f'senserija fuq proprjetà li rid jixtri Jorgen Fenech, dakinhar il-Prim Ministru kien qalilna li kien se jistenna r-rapport tal-Kummissarju għall-Standards qabel ma jieħu passi. Iżda llum wara li ħareġ ir-rapport konkluż tal-istess kummissarju iżda fuq każ differenti, Robert Abela baqa' totalment siket u għadu jkaxkar saqajh biex jieħu azzjoni.